Ġie inawgurat il-proġett ta' restawr fuq il-Funtana ta' Vilena, jew tal-Iljun kif magħrufa wkoll fit-Triq Sant'Anna il-Furjana. Dan il-proġett li twettaq mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi b'investiment ta' madwar 200,000 euro ġie inawgurat mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia, flimkien mas-Sindku u l-Kunsillieri tal-Lokalità tal-Furjana. Dan wara li din il-Funtana kienet ġarbet diversi ħsarat tant li ma kienx taħdem jew iżżomm il-mafja. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif dan il-monument mhux biss u simbolu tal-Furjaniżi, iżda wkoll simbolu tal-istorja u l-kultura tagħna bħala pajjiż u bekk issa se jkompli jitgawda. Aħna kommessi illi nkomplu nagħmlu l-almu kollu tagħna sabiex nassiguraw illi nagħtu l-protezzjoni kollha possibbli lill-wirt ta' pajjiżna biex fl-aħħar mill-aħħar igawdi il-poplu Malti Wawċi. Il-Perit Marvjan Camilleri li kienet il-koordinatriċi tal-proġett spjegat kif il-Funtana se titħaddem sistema ġdida tal-ilma u oħra tad-dawl li tixraq lil dan il-monument li jmur lura għal kważi 300 sena. Dan minn barra li sar investiment ukoll f'sistema ġdida ta' CCTV cameras li se tħares iż-żona tal-Funtana 24 siegħa kuljum. Sar xogħlijiet ta' tindif estensiv, ġifieri anke fil-pedestal, fl-irjus tal-Anġli, fil-basin. Ġifieri hemm il-pump room ukoll inqalgħu totalment l-affarijiet mill-qiegħ, ġifieri jinbidlu saru ġiet użata ġifieri l-aħħar teknoloġija kemm tad-dwal, kemm tal-ilma. Ix-xogħlijiet fuq dan il-monument l-Awtorità tal-Ippjanar skedatu bħala monument fi grad numru 1 li hu l-ogħla livell ta' protezzjoni twettaq taħt is-superviżjoni tas-sovrintendenza tal-patrimonju kulturali.